Stefan Caruana ħabbar Jirtira Mit-Tellieqa tal-elezzjoni għal-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista biex jieħu post Michael Piccinino. Dan fuq l-insistenza tal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi u Karol Aquilina li akkosta kollox iridu lil Charles Bonello l-assistent personali ta' Gonzi. Stefan Caruana li kellu warajh lid-deputat nazzjonalista Markent Nisammut ħareġ għan-nofsu fuq dan għam ġlied kbira x'Gonzi u Karol Aquilina ma ridux li Bonello jkun ikkontestat. Dan kollu kien imponut fuq Bernard Grek tant li Grek stess nhar is-Sibt fuq ir-radju tal-Knisja għalli hu għandu kandidati preferutu b'bottja favur Bonello. Fejn jidħol il-profil ta' min naħseb li huwa l-aħjar fil-mument, naħseb li l-kap tal-partit dak il-profil irid jesprimih. Kulħadd tajjeb, però mhux kulħadd tajjeb għal kollox. Dan wassal biex Markent Nisammut dawar dembu u Stefan Caruana Jirtira Mit-Tellieqa fil-Partit Nazzjonalista tad-dibista Karol Aquilina u Lawrence Gonzi u n-nies tiegħu għad għandhom ħakma fuq il-Partit Nazzjonalista. Aquilina fil-fatt tagħmel żmien anke jaħdem Kastilja fi żmien Gonzi u nnegozja pakkett tajjeb għalih qabel spiċċa mill-impjieg taħt Gonzi. Fuq l-elezzjoni tas-Segretarju Ġenerali l-ġimgħa l-oħra saret laqgħa tal-Eżekuttiv u komplejn għal ġdied tant li ma ħareġ xejn konklusiv u nies fid-Dar Ċentrali kienu skobdu jwieġbu ma li mażimel se jżommu u x'ma Charles Bonello kif dejjem rid Karol Aquilina u Lawrence Gonzi jew Stefan Caruana li wara kien hemm Markent Nisammut. Taħseb li qed isiru manuvri biex Charles Bonello jikkontesta l-Segretarju Ġenerali waħdu? Jina naħseb li l-lum għanna laqta l-eżekuttiv għad nibdew il-proċess irridu naraw ma ħajkun il-kandidat l-ewwel ħaġa minnhom ħajkunu l-kandidati insomma. Taħseb li qed isiru manuvri biex Charles Bonello jikkontesta waħdu għal-Segretarju Ġenerali? Taħseb li qed isiru manuvri biex Charles Bonello jikkontesta waħdu għal-Segretarju Ġenerali? M'għandekx kummenti? Li kien żgur li Bernard Grek ma kellux għażla għajrdi jobdi. Il-kwistjoni tas-Segretarju Ġenerali flok Michael Piccinino ilha toħloq ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista. Kienet il-gazzetta kulħadd li lura s-sena l-oħra ħabbret li Piccinino se jitqaċċat u Piccinino kien ċaħat imma mbagħad kellu jammetti li se jitlaq. Fuq din il-kariga kien issemma wkoll il-Kunsillier ta' Santa Luċija li jimxi berras tant li tħabbar fuq it-Times imma dan ingħad li mhux ta' stoffa u malajr intrema. Kemm dam Segretarju Ġenerali Michael Piccinino bħal Bernard Grek ma ressax kontijiet finanzjarji awditjati ant il-Kummissjoni Elettorali biksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti.